Malta flimkien ma' 9 pajjiżi oħra madwar id-dinja għandhom l-aħjar kwalità ta' ilma x-xorb. Da ħareġ mir-rapport ta' State World Population Review li analizza l-kwalità ta' ilma x-xorb minn madwar id-dinja u l-istudju huwa bbażat fuq is-sena 2022. Minn dan ir-rapport ħareġ li pajjiżna għandu l-aqwa kwalità ta' ilma li wieħed jista' jixrob b'rata ta' 100%. Flimkien ma' Malta bl-istess rata hemm 9 pajjiżi oħra Ewropej li huma ir-Renju Unit, l-Olanda, il-Greċja, l-Awstrija, l-Iżvizzera, il-Finlandja, in-Norveġja, l-Irlanda u l-Iżlanda. Dan ifisser li l-ilma f'pajjiżna minkejja li hi riżorsa skarsa xorta għandna kwalità ta' ilma għax-xorb tajba ħafna. Minn dan ir-rapport ħareġ ukoll fil-maġġoranza l-pajjiżi Ewropej li huma meqjusin bħala żviluppati il-kwalità tal-ilma hi tajba ħafna. Fil-Ġermanja ir-rata tal-kwalità tal-ilma hi ta' aktar minn 98% waqt li fi Franza hi ta' kważi 94%. Joħroġ ukoll kif hemm pajjiżi li huma stati membri tal-Unjoni Ewropea li għandhom rata kwalità ta' ilma li hi taħt is-60%. Fost dawn hemm il-Bulgarija li għandha rata ta' 58%, il-Latvja u l-Litwanja li għandhom rata ta' aktar minn 57%, waqt li r-Rumanija b'rata ta' aktar minn 55%. Imbagħad pajjiżi oħra b'mod partikolari dawk fil-kontinent Afrikan li l-kwalità tal-ilma tax-xorb tagħhom huwa ħażin ħafna. Tant li l-ar pajjiż huwa n-Niġer b'rata ta' taħt 2% fil-kwalità tal-ilma għax-xorb. Sa dan it-tant fl-ar 10 pajjiż minn madwar id-dinja il-kwalità tal-ilma tagħhom ta' inqas minn 8%. B'dawn il-pajjiżi jinkludu n-Niġerja, it-Togo u l-Eritrea fost l-oħrajn.